Kmini s-sibt filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Pulizija żvelat ta' dettalji marbuta mal-operazzjoni li waslet għall-arrest ta' Andres Leonardo Gamboa Duran, ir-raġel mixli b'kompliċità mas-sejba xokkanti ta' raġel ieħor imqatta f'Bagalja. L-Assistent Kummissarju Keith Arno għal l-investigazzjoni tal-Pulizija skattaw mas-sejba tal-Bagalja f'Taslima fid-9 ta' Diċembru. Għall-sejba makabra indikat li l-katavru ta' Kolumbian li huwa maħsub li qarreb il-50 sena kien qiegħed fil-Bagalja wara li kien diġà miet mingħajr sinjal esterni ta' violenza. Il-kawża definittiva trid tkun stabbilita permezz ta' eżamijiet tossikoloġi. L-eżamijiet li saru sa issa iżda li għadhom mhumiex konklużi jindikaw li l-vittma miet f'gat, madankollu eżamijiet ulterjuri li għadhom għaddejjin sabiex jikkonfermaw b'mod definittiv il-kawża tal-mewt. Għalli fil-Bagalja nstab il-katavru bidejn u saqajn maqtuwa li nstabu wkoll separatament fl-istess bagalja li telet fil-wiċċ tal-baħar. Għalli riżultati preliminari forensiċi indikaw li fil-katavru instabu 100 u kapsola ta' droga kokaina. Intqal l-akkużat Kolumbjan kien identifikat minn filmati ta' CCTVs minn ħanut minn fejn inxtrat il-bagalja u l-mannara minn ħanut f'San Ġwan li nstab minħabba rċevuta li kienet fl-istess bagalja. Minn hemm skattaw investigazzjonijiet fejn l-akkużat kien segwit u nstab li kienet jgħix f'appartament fl-Imsida ma' Portugiż li għandu 39 sena u li tressaq il-qorti separatament il-ġimgħa mhix li b'akkużi ta' traffikar u possess aggravat ta' droga u assoċjazzjoni biex tkun traffikata droga. Waqt tfittxija li saret fl-appartament il-ħamis instabu ammonti ta' droga, diversi affarijiet marbuta u relatati ma' traffikar u konsum ta' droga. L-akkużat mal-Portugiż kienu arrestati ftit metri l-bot mir-residenza fl-Imsida wara li nħareġ mandat ta' arrest mill-maġistrat. Il-Pulizija qalet li għamlet ukoll tfittxija oħra f'appartament ukoll fl-Imsida li rriżulta li kien taħt il-kontroll tal-istess Kolombjan u li fih huwa suspettat li nġar il-katavru ftit il-bot mill-appartament fejn kienu jabitaw il-Portugiż u l-Kolombjan. L-operazzjoni indikat ukoll min seta' kien il-vittma. Bil-Pulizija tajt li għadha trid tistabbilixxi b'mod definittiv permezz ta' investigazzjonijiet l-identità tal-vittma. Il-Pulizija qalet li intensifikat l-investigazzjonijiet biex tistabbilixxi kif kien jopera dan iċ-ċirku ta' droga f'Malta, kif il-vittma daħal f'Malta u jekk kienx hemm involviment ta' terzi persuni fl-operazzjonijiet ta' traffikar ta' droga.